Il-gvern qed jara u jaħdem biex it-turisti jibqgħu jżuru l-gżira u ċija anke fix-xhur xitwin u mhux fis-sajf biss. Kliem Joe Muscat, il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija Turiżmu, il-GTA, b'reazzjoni tħabbir tal-iskema finanzjarja għal dawk it-turisti li jaslu li għat-top tala Fgħawdex u jdumu mill-inqas 10 tiljieri bejn il-15 ta' Ottubru u l-15 ta' Marzu li ġejjin. Dawn it-turisti se jkunu qed jirċievu roħs ta' 30% mill-booking sa massimu ta' €300. Joe Muscat innota kif din il-miżura waħda mill-proposti tagħhom li l-gvern laqa fil-budget għal din is-sena se tara li tnaqqas jew tneħħi l-problema tal-istaġjonalità f'din il-gżira pittoreska. Nemmnu li din hija skema li se tindirizza l-element ta' staġjonalità. Sar ħafna xogħol sabiex Għawdex jiġi stabbili destinazzjoni turistika s-sena kollha. Però l-istaġjonalità tibqa' bħala ostakolu li għal destinazzjoni bħal mija Għawdex. Muscat tenna kif din l-iskema mistennija tagħti l-opportunità li t-turist ħalli esperjenza li l-gżiritna għal aktar minn 10 ijiem. L-objettivi ta' din l-iskema huwa li nżidu n-numru ta' turisti barranin matul ix-xhur tax-xitwa. Kif ukoll illi nżidu l-average length of stay tat-turist fostna. Allura permezz ta' din l-iskema aħna nemmnu li jekk it-turisti fostna 10 ijiem jew iktar ikunu qegħdin nżidu l-average length of stay. Barra minn hekk hija skema wkoll li ħolqot opportunità sabiex Għawdex ikun promoss. Fl-istess kumment il-kap eżekuttiv tal-GTA għamel referenza l-andament turistiku bħalissa f'Għawdex fejn kollox jindika li din is-sena se jitlaħqu n-numri li ġew irreġistrati fl-2019. Din anticipaw ukoll li s-sena dan l-istaġun tas-sajf nisqu ukoll il-figuri ta' qabel il-pandemija ta' l-2017. Huwa staġun li qegħdin nħarsu lejh b'ottimizmu, nemmnu li Għawdex bħala destinazzjoni kif ukoll is-settur turistiku li jimmilita f'dina l-industrija huma ppreparati sabiex jilqgħu fostna l-eluf ta' turisti li jżuruna f'dawn ix-xhur partikolari.